Din kienet opportunità ta' darba u l-ħolma tiegħi saret realtà. Dan kien is-sentiment li ħareġ minn fuq 150 student li bħalissa matul ix-xhur tas-sajf fejn ikunu ftit ħil sa li jimirħu fuq dak li jħobbu qed jieħdu sehem fi programm ġdid ta' 10 tiegħim b'rabta mal-istorja tal-films. Tfal ta' bejn id-disa u l-11-il sena li jattendu skola sajf minn madwar Malta Għawdex qed jipparteċipaw f'diversi attivitajiet flim cast marbuta mal-industrija tal-films. It-tfal jibdew mill-iktar ħaġa bażika bħal xogħol wara l-kwinti, imbagħad jiġu mħarġa wkoll fuq kitba ta' script sa' esperjenza prattika fl-filmjar u l-editing li kollha jwaslu għal produzzjoni ta' film u fl-aħħar jaraw lilhom infushom fuq it-televiżjoni. Kruta One News sebaħ ma' dawn it-tfal u bit-bissima fuq fomhom spjegaw kif kull wieħed waħda minnhom kollha bil-qasam tagħhom minn atturi sa camera persons qed ikollhom iċ-ċans jipproduċu l-film oriġinali tagħhom. Hija esperjenza li tista' tkun one in a lifetime, esperjenza sebaħ ħafna tista' esperjenza li rwol li jekk tkun tixtieq tieħu sehem ġo film la tikber. Hija esperjenza sabiħa u tkun taf xi titagħmel ukoll. Ma jieħa nkun il-popular waħda mill-popular girls jisem nixelli fil-movie u ma nistax ngħid thank you iżjed għax din l-esperjenza vera sabiħa lija. Esperjenza sabiħa u ħafna ħmieb u tista' tagħmel ħafna affarijiet li ħafna drabi ma tistax tagħmelhom barra. Minnaw u qed nagħmlu tipu ta' film u jisimha The Secret Weapon. Tallimt kif nħu l-filming u biex indawwar il-kameras u nqeda fejn suppost. Jiena nikkontrolla sound tal-film u l-esperjenza tiegħi vera ġbitni. Ta' l-ewwel kont qed nistħi nagħmel affarijiet bħal ġol films, imma mbagħad sart hekk ħabba xi għajnuna ta' xi ħadd irnexxieli ħobb inkun is-sound. Dejjem xtaqt li nħu sehem film u dejjem pereżempju nar ħafna Harry Potter jien u dejjem xtaqt vera nixtieq nagħmel film ta' dik l-età u tawni consent form u my dream came true. Fi żjara li għamlu l-Kummissarju tal-Films Johan Grek u l-Ministru għat-Turizmu Clayton Bartolo iltaqgħu ma' tfal u l-edukaturi tagħhom li ġew mħarġa minn nies Amerikani bis-snin ta' esperjenza fil-films. Il-Kummissarju tal-Films qal kif dan il-proġett imsejjaħ Skola Sajf fil-Films għandu lan li jħeġġeġ aktar tfal u żgħażagħ ikollhom karriera fil-films. Dawk kollha li jaħdmu fil-films u dawk l-oħrajn li jinvestu fil-films. Il-messaġġ tagħna huwa ċar, aħna warajkom, aħna tajna l-istabilità f'din l-industrija, tajna s-serħan tal-moħħ u qed ninċentivaw aktar xogħol. U għalhekk qed nagħtu s-serħan tal-moħħ ukoll qed inħajru lill-uliedna biex jagħżlu karriera fil-films. Il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għal Servizzi Edukattivi Michael Bondin tenna li waqt skola sajf jiġu organizzati diversi attivitajiet non formali li t-tfal jieħdu pjaċir bihom u permezz ta' dan il-ftehim din is-sena it-tfal għandhom opportunità kbira. Daw it-tfal għandhom opportunità oħra, opportunità ta' valur miżjud fejn jistgħu jiġu hawnhekk qed jibbenefikaw 10 gruppi ta' tfal ta' bejwet u 15-il tifel u tifla kull grupp illi allura permessa dawn l-inċentivi dawn l-istudenti qed ikollhom esperjenza ta' kif jagħmlu film mill-bidu sal-aħħar.